Grazie l-ħaddiema tar-għow, grazie ħafna. Mela, somma ti laġon, nfakru minnadu, għawn minnadu ma ċempix. Ejfa. Eja najdu forsi għax fetaħ il-televizjon issa. Ejja, jow kellux jagħmel, jow ħareġ mal-familja, jenna. Ħallux li għada fil-għodu ma tkunux parti minn din is-somma. Din is-somma, sur President, intuża matul is-sena hux vera. Din tintuża u għandna bżonn taf li matul din is-sena ħriġna madwar 3 miljun euro. Ġifieri dawn kollha fotijiet li nataw lill-NGOs u familji fil-bżonn, partikolarment dawk il-familja anke li jkollhom bżonn isifru barra minn Malta. Aktar sportivi l-Imqabba Football Club. F'isem il-plejers u staff terrenu tal-Imqabba FC għamilna ġabra żgħira llum wara training ġbarna summa ta' 500 euro. Proset, grazzi lill-kumitat u lill-plejers ta' l-Imqabba Football Club, nirringrazzjawhom. Nsellu għal l-imqabbin kollha li qegħdin jaraw din it-trasmissjoni. Alfred. Min għadu ma ċempix, iċempel. Grazzi.